Inħossu sens ta' sodisfazzjoni imma aktar minn hekk għandna responsabilità li fil-waqt li nindirizzaw l-aspirazzjonijiet tan-nies naħdmu sabiex inkomplu nagħmlu isem tajjeb għal Malta. Din kienet ir-reazzjoni tal-4 Ewroparlamentari eletti f'isem il-Partit Laburista ftit tas-sigħat wara li tħabbar ir-riżultat uffiċjali. L-Ewroparlamentari Laburista Mirjam Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għar-riżultat li kiseb il-Moviment Laburista. Sodisfazzjon enormi, imma onestament quddiem riżultat bħal dak u r-riżultat li kiseb il-Moviment Laburista inħossni vera xkejkna, fis-sens li inħoss li hija responsabilità kbira. Iktar minn qatt qabel inħoss ir-responsabilità li nirrappreżenta bl-aħjar mod lil dawk li vvutaw li manki lil dawk li ma vvutawlix biex verament nkunu qegħdin nindirizzaw l-issues li jiltaqa' magħhom kulħadd fil-gżejjer tagħna. Qalet li fil-waqt li ser tara li tindirizza l-aspirazzjonijiet tan-nies ser tkompli taħdem sabiex twassal l-aħjar għal Malta. L-eks mexxej Laburista Alfred Sant li bħal Dalli reġenata l-fiduċja biex jirrappreżenta lil Malta fil-Parlament Ewropew qal li fil-5 snin li ġejjin ser iservi lil poplu Malti wawċi billi jaħdem għal Ewropa aktar soċjali. Il-ħajta tiegħi kienet fiduċja f'Malta u għall-Ewropa soċjali. U se nkun qiegħed nagħmel ħilti biex servi l-interessi tal-poplu Malti wawċi preċiżament billi nibqa' nura fiduċja f'Malta u billi naħdem għall-Ewropa li tkun aktar soċjali, inkluża evidentement Malta li hija parti mill-Ewropa. F'din l-elezzjoni il-Partit Laburista eleġġa żewġ kandidati ġodda, Alexa Ġussaliba, wiċċ sinonimu fil-Partit Laburista b'mod partikolari maż-żgħażagħ, kif ukoll Josien Kutajjar, l-ewwel Ewroparlamentari minn Għawdex. Ma' One News, Ġussaliba semma kif din l-elezzjoni il-poplu esprima rrieda li ma jridx politika negattiva. Panna opportunità ta' debsa biex il-politika illi l-poplu Malti wawċi jirriġetta bl-aktar mod ċar nhar is-sibt li għadda l-politika tal-kattiverja kontra l-pajjiż, il-politika tal-ħsara kontra l-interessi tal-Maltin u l-Għawċin, inwarbuha darba l dejjem. Min-naħa l-oħra l-Ewroparlamentari Josien Kutajjar li hija li żar minn fost dawk eletti semmet li ser taħdem sabiex ikun hawn Ewropa aktar soċjali, umana u li tkun waħda li tkun dejjem meqreb tan-nies. Nemmen f'Ewropa iktar soċjali, Ewropa iktar umana, Ewropa iktar ġusta u gwali u Ewropa eqreb lejn in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.